L-Oppożizzjoni Nazzjonalista komplet tkun il-leħen tal-qalin b'vuċi soda favur l-ambjent ta' pajjiżna f'dak li żgur u l-aqwa żmien għal min irid jistupra l-kampanja Maltija. Din kienet dikjarazzjoni ċara minn stqarrija tal-Partit Nazzjonalista firmata mill-kelliem tal-Oppożizzjoni dwar l-ambjent Jason Azzopardi u l-kelliema tal-Oppożizzjoni għall-ippjanar Marti Sportelli. Il-Partit Nazzjonalista qal li l-vot skandaluż u oxxen tal-Bord tal-Awtorità tal-Ippjanar is-siġill allegat ta' Joseph Muscat manuvri li irdu l-ambjent naturali u li jġib fix-xejn il-liġijiet li suppost iħarsu l-ambjent. Matul il-ġurnata tal-ħamis, il-Bord tal-Awtorità ta' permess biex kamra mġarfa issir villa u dan f'żona ta' Highlands Cape Sensitivity u kontra numru ta' policy requirements. Fil-waqt li il-ħamis, Marti Sportelli bħala rappreżentant tal-Oppożizzjoni flimkien ma' minoranza ta' 3 membri oħra votaw kontra l-istupru tal-kampanja naturali fil-Qara, 7 membri tal-bord magħżula mill-Gvern għażlu jivvotaw favur il-permess u ħolqu preċedent gravi b'konsegwenza irreparabbli għall-ambjent mhux biss fil-Qala imma f'pajjiżna. Dan il-permess imur kontra Rural Policy u Design Guidance tal-2014 illi fost punti oħra m'hemmx prova konkreta li din il-Kamra ta' 30 metru kwadru kienet dar residenzjali u anke minħabba l-fatt li l-policy tistipula wkoll li tali kamra kellha tkun tal-inqas 100 metru kwadru sabiex ikun jista' jinħareġ il-permess. Barra minn hekk ġew ignorati wkoll kompletament l-oġġezzjonijiet validissimi mresqa mill-era u mis-soprintendenza tal-wirt kulturali. Il-Partit Nazzjonalista ħa in-naħa tar-residenti tal-Qala u ta' min irid iħares l-ambjent f'Malta u għawdex il-Gvern għamel bil-kontra. Tassew l-aqwa żmien għal min irid jistupra l-ftit kampanja li baqalna temmet tgħid l-istqarrija tal-Partit Nazzjonalista.